Grupp ta' żgħażagħ ta' bejn l-14 u 17 sena li jinsabu fil-kura alternattiva kellhom l-opportunità jsegwu mill-qrib il-ħidma tal-Pulizija tal-Kavallerija u jqattaw jum tipiku ta' ħidma magħhom. F'din il-ġurnata fit tmiem il-ġimgħa li għaddiet iż-żgħażagħ mhux biss talmu dwar iż-żwiemel u l-kura tagħhom iżda kellhom iċ-ċans jidħlu fl-istalil magħhom u anke jmorru dawra fuqhom taħt il-gwida tal-uffiċjali fit-taqsima. Din l-attività kienet parti minn kollaborazzjni kontinwa bejn il-Korp tal-Pulizija u d-Direttorat tal-Kura Alternattiva fih dan il-Fondazzjoni għal Servizzi ta' Ħarsien Soċjali, l-FSWS, bil-għan li tfal u żgħażagħ f'kura alternattiva jgħixu esperjenzi uniċi u fl-istess waqt edukattivi. Id-Direttur tad-Direttorat tal-Kura Alternattiva Remenda Grek spjegat li din iż-żjara servit bħala opportunità għal dawn iż-żgħażagħ biex jiksbu ħiliet neċessarji. Hija opportunità meraviljuża li setgħu qattaw nofstanar ma' dawn iż-żwiemel u permezz tagħha wkoll talmu ħiliet importanti ħafna. Ħiliet bħal responsabbiltà, bħal konfidenza u wkoll empatija li huma parti mill-ħiliet li aħna nkunu rridu li anke nagħmlu lil dawn iż-żgħażagħ bħala parti mill-esperjenza holistika tagħhom. Is-Surġent David Fenech mit-taqsima tal-Kavallerija spjega dwar din l-okkażjoni fejn it-tfal ingħataw iċ-ċans ikunu qrib dan l-annimal kbir anke jekk jista' joħloq ċerta biża'. Nispjegawlhom x'għandhom jagħmlu meta jkunu deħ u aħna ntuhom ukoll ċans li jirbuhom ukoll peress li huma żwiemel kalmi. Ntuhom ċans li jkun hemm dik l-integrazzjoni bejn l-annimal u l-bniedem.